Laqa li saret fil-Gażin Nazzjonalista f'Santa Lucija spiċċat ħolqot diżwiġ ġdid fil-Partit Nazzjonalista bejn il-Viċi Kap Robert Arrigo u deputat li sfiduċja lill-Adrian Dalija tliet darbiet Beppe Fenech Adami. Partitarju kiteb li flaqa li saret għall-Kunsilliera biex Dalija joħroġ rebbieħ, Robert Arrigo ma qagħad idur mal-lewża u tkellem fuq id-diżrispett li qed juru d-deputat lejn Adrian Dalija. Saħansittra Arrigo qal li fl-ewwel laqgħa tal-grupp parlamentari meta Dalija laħaq kap kien hemm deputat li qam u qal lil Dalija li hu mhuwiex il-kap tiegħu. F'din il-laqgħa Arrigo kellem lill-Kunsilliera dwar il-leakages. U ddim din l-informazzjoni, Beppe Fenech Adami kiteb fuq Facebook li huwa iċċekkja ma' uffiċjali għolja tal-partit u ismu ma' semmix fil-laqgħa li saret f'Santa Lucija. Madankollu, Robert Arrigo bat messaġġ lill-kummentatur politiku Dr. Simon Merċiqa li kienet isegwi dawn l-iżviluppi. Fil-messaġġ tiegħu Arrigo qal li huma tax informazzjoni lil Fenech Adami, iżda kien il-persuna li semma lil Fenech Adami bħala l-persuna li qal il-kliem li bih ma rikonoxxix lil Dalija bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Arrigo rrakkonta kif l-ewwel laqgħa tal-grupp parlamentari li saret meta Dalija sar kap, Beppe Fenech Adami li dak iż-żmien kien għadu viċi kap għall-affarijiet tal-Partit Nazzjonalista, qam wara lanqas kienu għaddew 5 minuti li poġġew u lil Dalija qallu li mhuwiex il-kap tiegħu. U lil Robert Arrigo reġgħu jiġbu Beppe Fenech Adami. Fenech Adami ċaħad dak li qal Arrigo u saħaq li dan mhuwiex mument faċli għall-Partit Nazzjonalista, iżda Arrigo wieġeb billi qal li kien hemm tliet deputati fil-laqgħa ta' Santa Lucija li konfermaw dak li huwa qal fuq Beppe Fenech Adami. L-suċċessur tiegħu Fenech Adami qallu li l-Viċi Kap għall-affarijiet tal-partit għandu fost l-ewwel obbligi li jżomm id-deputati magħquda. Qal li kieku hu kien fil-pożizzjoni tar-Rigo kien jevita konfronti ma' deputati tiegħu stess. Intant biex ikompli juri kemm il-fazzjoni ta' Simon Busuttil wet qed fixkil fit-tmexxija ta' Dalija fuq il-profil tiegħu fuq Facebook, Robert Arrigo qabbel is-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista mal-imxija. Arrigo saħansittra qal li għamel rapport lill-Pulizija fejn allega li ċertu deputati nazzjonalisti jridu jieħdu f'idejhom il-midja tal-partit. Qal li wara perjodu ta' inkubazzjoni ta' 3 snin b'referenza l kemm Dalija ilu fit-tmexxija tal-partit tal-Maduma il-virus infirex. Qal il-partit ġi kontaminat u saru ħafna laqgħa twal u li ma jwaslu għal xejn. Qal li apparti li ġiet murija mibeda lil kap, issa huwa jinsab fil-mira ta' dik li sejjaħ bħala klikka tar-ribelli. Qal li sejħulu giddieb u semma kif il-grupp parlamentari issa jiltaqa' mingħajr it-tmexxija. Dawn ġaħadu rridni, jekk joġobkom tħalluhomx, appella Arrigo li saq li m'hemmx bżonn bidla fit-tmexxija sal-elezzjoni. Fil-waqt li qal il-partit huwa ta' kulħadd, semma ħtief ta' informazzjoni u qed isiru telefonati u jiġu moddija messaġġi biex ikun hemm telli oħra għal kap tal-Partit Nazzjonalista.